Insellmilkom u nilqakom għat-tieni programm f'dina is-sensiela li qed insejħula Għaddu mit-triq id-deqa. Bħalma tafu fl-ewwel programm li kien programm ta' introduzzjoni għedna li hemm żewġ toroq li rridu ngħaddu minnhom. U qrajna wkoll xi skritturi li ħanerġgħu ngħadduhom malajr biex infakrukom x'għedna fl-ewwel programm. U għedna li f'Mattew kapitlu 7 versi 13 u 14 Jexua il-Messija jgħid dan id-diskors. Għaddu mill-bib id-dejjaq, għax wiesa l-bib u spazjuża it-triq li tieħu għat-telfien. U ħafna huma li għaddu minnha. Imma kemm huwa dejjaq il-bib u dejqa it-triq li tieħu għall-ħajja. U ftit huma li jsibuhom. U allura hawnhekk il-mistoqsija toħroġ waħedha. Mela x'irdu nagħmlu biex insibu din it-triq. U għedna li biex insibu din it-triq u ngħaddu minnha rridu nimxu wara Jexua. Jexua li għedna huwa il-kelma tal-Alla magħmul bniedem, l-istruzzjonijiet tal-Alla magħmul bniedem, it-Torah ta' Alla magħmul bniedem u għaldaqstant mela rridu nimxu wara Jexua, rridu nimxu wara il-liġi ta' Alla biex ngħaddu minn din it-triq. Xi ħaġa li rajna wkoll anke is-Salmista f'Salm 119 jagħmel referenza għaliha. Salm 119 jaqra hekk. Il-ħżiena nasbuni x-xibka, imma jiena ma warrabx mill-praċetti tiegħek. Il-praċetti tiegħek wirti għal dejjem huma l-għaxqa ta' qalbi. Mela David qed jgħid li fil-mixja tiegħu għalhekk aħna ngħaddu minn triq hija mixja, il-ħżiena għamlu ħafna nases provaw jogħżbuh, provaw iwaqqgħu ħafna drabi, provaw itelfuh is-salvazzjoni, provaw itelfuh il-ferħ li ġġib il-kelma tal-Alla f'ħajjitna. Imma David qed jgħidlu li imma jiena il-praċetti tiegħek ma tlaqthomx għax huma l-għaxqa ta' qalbi. U hekk għandhom ikunu wkoll il-kmandamenti ta' Alla għalina, għandhom ikunu l-għaxqa ta' qalbna. L-10 kmandamenti. Mhux 9, imma l-10 kollha kemm huma. U mbagħad qedna wkoll għaddejna għal punt fejn diskutejna il-gidba illi illum hemm madwarna, gidba illi qed tiġi pritkata mad-dinja kollha, fid-dinja sekolari, tajjeb illi kollha f'daqqa flimkien. Nemmnu x'nemmnu nistgħu ngħixu flimkien. Bħal dak li qallu jiena nista' immur u inqim l-Alla f'tempju Buddist. Jiena nista' mmur inqim l-Alla f'tempju tal-Hinduisti. Li ma jagħmilx sens. Imma din hija xi ħaġa li ħan nisimgħu ħafna aktar fuqha fi żmien li ġej. Fajħedulna li flimkien kollha nistgħu ngħixu nemmnu x'nemmnu għaliex kull trid twassal għand Alla. Aħna qed naraw li hemm biss żewġ toroq. Bil-Malti l-kelma hija ekumeniżmu. L-ekumeniżmu huwa t-taħlis ta' ħafna twemmin differenti imma fl-istess ħin kollha jwaslu x'imkien fl-istess post, kollha jwaslu għand Alla. Li mhuwiex veru, huwa messaġġ qarrieq Jexua għalilna triq waħda bis-sem li twassal għand Alla il-missier. U allura għedna mela x'għandna bżonn biex issa nimxu f'din it-triq id-dejqa. U diġà għedna li għandna bżonn il-Jexua li huwa l-kelma tal-Alla magħmul bniedem għal daqstant għandna bżonn il-kelma ta' Alla biex ngħaddu minn din it-triq. Araw fil-faċċ għalilna l-istess Salmista f'Salm 119 din id-darba vers 105. Fanal għal riġlejja l-kelma tiegħek u dawr fil-modija tiegħi. Mela qed naraw illi biex naraw fejn nistgħu nagħmlu l-pass li jmiss għandna bżonn fanal. Dak il-fanal hija l-kelma tal-Alla u l-istruzzjoni tal-Alla f'kelma waħda hija t-Torah. U Jexua li huwa t-Torah magħmul bniedem. Dak huwa id-dawl fil-modja tagħna, dak huwa li jurina fejn nistgħu npoġġu saqajna issa li ħanagħmlu il-pass li jmiss. U għedna allura li issa wasalna biex nibdew niddiskutu Salm
95 illi anke forsi ma jsemmix iż-żewġ toroq, imma jitkellem fuq iż-żewġ toroq li għandna qudiemna u li minnhom irridu nażlu. Jexua għalilna hemm żewġ toroq, waħda wiesa, waħda dejqa, għażlu li tgħaddu mid-dejqa. Ftit jgħaddu minnha għax ħafna jgħażlu li jkunu paxxuti dak li aħna nsejħu lilhom il-ġurnata Kristjaneżmu paxxut. Illi disgrazzjatament insibuh madwarna nferjex galore, ġifieri mdawrin b'dina il-mentalità. U allura ħanaraw l-importanza serja li nkunu nafu f'liema triq aħna mixin. Dan istan dak li ħorina, ħajurina isma' inti f'liema triq inti mixi fi triq il-wiesa li twassal għat-telfin tal-ħajja ta' dejjem jew kella fi triq id-dejqa li twassal għal-antalla l-missier u għal-daqstant ngħaddu skont il-wegħda tiegħu għal-ħajja ta' dejjem miegħu permezz ta' ibnu Jexua il-Messija. Jexua il-Messija li ħajkun qed jgħix magħna fil-ħajja ta' dejjem ma' dawk li jgħaddu mit-triq id-dejqa. Imma t-twissija ta' Jexua ma ninsawx hija li ftit huma ħeddu minnha. Ftit huma dawk li ħeddu minnha. U din hija xi ħaġa li ġielna nirriflettu. Jiena qiegħed għaddej minn din it-triq. Jiena qiegħed għaddej mit-triq it-tajba li Alla missier li ngħaddi minnha, it-triq li Jexua qal li biex ngħaddi minnha kif ser inkun naf jekk kienx għaddej fi triq it-tajba. U aħna nkunu nafu jekk aħna x'għaddejjin fi triq it-tajba jekk aħna nkunux qed nimxu mal-kelma tal-Alla jew le. Nerġa' ngħid il-kelma tal-Alla kollha mhux biċċa l-kelma tal-Alla mhix bufet tagħmel dak li jogħġbok dak li ma jogħġbok tgħid li issa m'għadekx taħtu li dak m'għadux jgħod qed nirreferi iva għar-rabat mandament ftakar biex iżżomm il-jum qaddis. Il-festi il għaliex id-dinja tivvinta l-iskużi kollha meta ngħid id-dinja mhux biss id-dinja sekolarità, disgrazzjatament iva il-Kristjani. Il-Kristjani jsibu l-iskużi kollha biex ma jiċċelebrawx il-seba' festi li Alla għalilna biex niċċelebraw, imma min-naħa l-oħra nagħmlu kull mezz biex nkunu nistgħu niċċelebraw festi pagani, festi ħoloq il-bniedem u li Alla ma jfissru xejn. Imma ejja ħalli nibdew allura issa nitkellmu fuq Salm 95. Salm 95 li qed ngħidu jorina id-direzzjoni taż-żewġ toroq fejn iwassluna. U allura biex nibdew nistudjaw dan is-salm l-ewwel mardu nagħmlu naqraw. U nħeġġiġkom. Inħeġġiġkom ħalli tiftħu l-Bibja tagħkom araw li dejjem ikollkom il-Bibja, araw li jekk m'għandekx il-Bibja li naqas ikollok fuq ix-tikteb u biex tikteb ħalli anki tikteb l-iskritturi li nkunu qed insemmu ħalli tirreferi għalihom. Bħalma dejjem ngħid jiena qatt toqgħodu fuq dak li jgħid il-bniedem, oqgħodu biss fuq dak li hemm miktub. Ejja ħanaraw x'hemm miktub f'Salm 95. Ejjew ħanfaħru bil-għena l-mulej. Ħanajtu bil-ferħ lill-blaka tas-salvazzjoni tagħna. Nersqu qudiemu bana tarat il-ħajr. Nannulu bajjat ta' ferħ. Għax Alla kbiru l-mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha. Fidejh huma l-qiegħan l-art, tiegħu huma l-qċaċet, tiegħu l-baħar għax hu għamlu, tiegħu l-art għax bidejh saret. Ejjew l-imuħ u nixteħtu quddiemu għal-kubtejna quddiem il-mulej li ħalaqna. Għaliex hu Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u l-naċ tiegħu. Mhux li kontu tisimgħu leħnu. Illum. La twebsux qalbkom bħal f'meriba bħal dakinhar f'massa fid-deżert. Meta ġarbuni u ttantawni mis-sirrietkom għalkemm raw dak li jien għamilt. Għal 40 sena domt nistmellu dan in-nisel. U jien qed qalbu mħassra dan il-poplu u triqati ma jafux. Għalhekk ħlift li fl-għabab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. 11 il-vers
illi se nistudjaw f'dinha essenzjela. U biex nibdew l-istudju tagħna ħanwassal il-messaġġ li jiena dejjem inwassal fil-komunità Malta Messjanika huwa sabiħ li naqraw il-Bibja. Huwa sabiħ li qrajna dan is-salm. Imma ma jiswa xejn jekk aħna ma nistudjawx. Huwa importanti mhux biss li naqraw il-Bibja imma li nistudjawha. Illum issib mezzi fuq l-internet, issib programmi li jgħidulek x'għandek taqra kuljum minn ġol Bibja sabiex f'sena mill-ewwel ta' jannar sal-aħħar ta' Diċembru inti tkun rajt il-Bibja kollha. U huwa tajjeb li tagħmilha, huwa tajjeb li kuljum taqra l-Bibja, imma huwa importanti mhux biss li taqra imma wkoll li tistudja. Li timmedita fuq dak li inti qiegħed taqra. Illa li hemm ħafna affarijiet fil-Bibja li naqrawhom u qasbis nagħtu każhom il-messaġġ ma joħroġ. Għaliex għax ma nistudjawx, naraw biss dak li rridu naraw. Imma x'hemm x'Alla x'qed jgħid dak il-vers ħafna drabi ma nindunawx bih għax ma nistudjawx il-kelma. Huwa importanti, u hekk se nagħmlu dan is-salm. Hekk se nagħmlu f'dan is-salm. Ejja ħalli nibdew nistudjaw u naraw iż-żewġ toroq f'dan is-salm fejn xi wasluna. Waħnibdew mill-ewwel vers. Ejjew ħanfaħru bil-għena l-mulej. Ħanajtu bil-ferħ il-blata tas-salvazzjoni tagħna. Mela diġà qed naraw is-salm jibda b'sejħa biex immorru u nfaħru lil Alla. Fil-fatt dan il-vers jiena naqsmu fi tlieta. U nibdew bl-ewwel biċċa. Ejjew ħanfaħru bil-għena il-mulejx, qed jgħidilna s-salmista hawnhekk. Xi ħaġa oħra li rrid nagħlimkom qabel nidilkom x'qed jgħid is-salmista hija tagħmlu għamlu stampa ta' dak li qed taqraw, bħal meta taqra romanz, bħal meta taqra storja. Intu taqra tivviżwalizza u ġġib quddiem għajnejk l-istampa, ġo moħħok għandek stampa. Isek qed tara film. U l-istess hija l-Bibja. Meta taqra, mhux sempliċement taqra, ma għamel viżjoni ġo moħħok. Ivviżwalizza dak li qed taqra, għamel stampa ta' dak li qed tara, ejja ħa naraw x'qed naraw. Mela qed naraw, is-salmista qed jgħidilna ejjew ħanfaħru bil-għena l-mulej. X'nara meta naqra dik il-biċċa? Jiena nara s-salmista qed jagħmel il-messaġġ bidejh, ejjew ħbieb, ejjew ħalli mmorru flimkien nfaħru l-mulej. Qed jgħidilna, qed jgħidilna biex immorru ninnaqdu miegħu. Qed jgħidilna biex immorru ninnaqdu miegħu ħalli nuru l-apprezzament tagħna lejn Alla il-Missier. Illa li x'għandna għalfejn napprezzaw dak li Alla għamel magħna. Allura biex napprezzaw immorru nfaħruh. U dana joħroġ fit-tieni biċċa ta' dan il-vers. L-ewwel biċċa kienet ejjew ħanfaħru l-mulej. It-tieni biċċija ħanajtu bil-ferħ. Ħanesprimu l-apprezzament tagħna, ħanesprimu kemm aħna ferħana ta' dak li l-mulej għamel magħna, ta' li l-mulej salvana, ta' li l-mulej provda triq minn fejn għaddu li twassal għandu. Ma ħaqniex ngħaddu minn din id-triq u naslu sandu hija biss irċallu huwa twajjeb huwa ġust u għamel dik il-weda mal-patriarki, ma' Abram, ma' Isaac, ma' Ġakob. Alla għamel dik il-weda magħhom. Bħalma Alla dejjem jgħid, mhux għax intom tajbin imma x'jiena għamilt il-weda ma' missierkom Abram. U allura għax Alla huwa ġust, illa li x'Alla huwa twajjeb aħna nuru l-apprezzament tagħna bajjat ta' ferħ, nesprimu lilna nfusna. Ħalli Alla jara kemm verament aħna inħobbuh, kemm verament aħna kuntenti ta' dak li jagħmel magħna. Nafu li wieħed mill-mezzi, pereżempju, meta niġu biex nagħmlu ħoss ta' ferħ bħalma jgħidilna s-salmista fl-aħħar mill-aħħar huwa l-kant. Li niġu flimkien biex inkantaw u nfaħru lill-mulej. Ejja ħanaraw it-tielet parti ta' dan il-vers. Mela s'issa qed naraw ejjew ħanfaħru bil-għena l-mulej. Ħanajtu bil-ferħ lill-blata tas-salvazzjoni tagħna. U hawnhekk qed naraw li dan it-titlu l-blata tas-salvazzjoni mhux biss titlu f'dan is-salm, imma huwa titlu li nsibuh
fit-Testament l-Antik kollu. Għaliex huwa Alla li salvana permezz ta' dak li jagħmel Jaxua għalina. Aħna salvati permezz ta' dak li jagħmel Jaxua għalina. U għalhekk Alla huwa l-blata tas-salvazzjoni tagħna. U blata ifisser li hija bħal muntanja xi ħaġa li ma tiċċaqlaqx. Alla ma jiċċaqlaqx minn kelmtu. Alla ma jinbidilx. Bħal ma tgħid anke il-kelma tal-Alla fl-ittra tal-Lut fej fl-ittra tal-Lut tgħidilna illi il-kelma tal-Alla Jaxua il-Messija huwa l-istess il-bieraħ illum u għallejjem. Hekk huwa Alla. Il-kelma tiegħu ma tinbidilx, tieqpa dejjem l-istess. U għax tieqpa dejjem l-istess, bħalma Alla kien ħeles il-poplu Iżraelit minn ġewwa l-Eġittu, hekk l-istess baqa' jagħmel mal-ġenerazzjonijiet ta' wara, hekk l-istess għadu jagħmel illum u hekk l-istess jaqpa' jagħmel jekk ikun hemm ġenerazzjonijiet warajna. Għaliex għax Alla ma jitbiddilx, Alla huwa dejjem l-istess. U allura Alla huwa dejjem huwa Alla il-Missier illi huwa is-sens ta' ferħ f'qalbna. Huwa is-sors ta' ferħ ġo qalbna. Huwa s-sors ta' l-istabilità li għandna f'ħajjitna. Huwa is-sors tal-paċi li aħna għandna f'ħajjitna. Kollox minn għandu ġej. Ta' da biss u kollu biżżejjed illi għandna mmorru nesprimu l-apprezzament tagħna bil-ferħ u nfaħru lil Mulej bl-ajjat tagħna. Xiġi fil-blajjat tagħna. Ma noqogħdux niddejqu nuru id-dinja li aħna qed napprezzaw dak li Alla għamel magħna, ma noqogħdux niddejqu nuru id-dinja li aħna qed nfaħru lil Alla tagħna m'għandniex għalfejn nistħu. Għaliex Alla tagħna huwa Alla ġust, huwa Alla ta' mħabba, Alla li ma jitbiddilx, huwa Alla li issalva il-poplu tiegħu. Dan huwa mezz għalfejn napprezzaw u nfaħru lil Mulej. L-istedina tas-salmista ma tafx hawnhekk. Ma tafx fl-ewwel vers. Diġà għedna fl-ewwel vers is-salmista jgħidilna ejjew imxu miegħi ħanfaħru l-Mulej. Ejja ħanarawx qed jgħid fit-tieni vers. U jekk intom taqraw it-tieni vers miegħi, it-tieni vers jaqra hekk ara. Nersqu qudiemu bana ta' ratti l-ħajr u nagħmlu ajjat ta' ferħ. Mela qed naraw it-tieni vers jixbaħ ħafna lill-ewwel vers imma huwa aktar speċifiku. Issa qed jgħidilna kif għandna nfaħruh, l-ewwel qalilna ejjew miegħi ħammorru nfaħruh. Fit-tieni vers qed jgħidilna kif għandna nfaħruh. Nagħmlu bajjat ta' ferħ. Bħalma diġà qedtilkom waħed mill-mezzi huwa illi inkantaw għan ta' tifkir lill-Alla. U l-salmista qed jgħidilna biex imorru miegħu, allura il-messaġġ huwa komunali, mhux personali, mhux bniedem wieħed, imma kollettivament. Il-komunità kollha flimkien ejja ħalli infaħru il-Mulej. Bil-kant tagħna xi ħaġa illi jiena fl-esperjenza ormai issa qed nitkellem fuq 10-11 sena esperjenza immexxi il-praise and worship, noqgħod attent ħafna x'tip ta' kanzunetti nuża biex bihom infaħħru il-Mulej fil-komunità tagħna. Mhux kull kanzunetta li fiha mill-kelma Jesus jiena nagħżel biex infaħħar il-Mulej biha. Għaliex, l-ewwel nett għandek ħafna kanzunetti li llum il-ġurnata jagħtu l-attenzjoni lil jien u mhux lill-Alla. U jitkellmu fuqi u mhux fuq Alla. Aħna t-tifkir tagħna għandu jkun indirizzat lejn Alla. Biex nagħmel iktar faċli jiena niddistingwu ħafna li ma kanzunetta nuża, mhux kull kanzunetta ta' Hillsong nuża biex nfaħħar il-Mulej għax ma nemminx li kull kanzunetta li għandu Hillsong qiegħda biex tfaħħar il-Mulej. Mhux kull kanzunetta li ħarġu minn ġo Betel nuża jiena biex nfaħħar il-Mulej, anzi huma ftit kanzunetti minn daw il-gruppi li qed insemmi illi jiena naċċetta li nuża, ma dak huwa affar xi ħaġa oħra. Il-punt hu li flimkien għandna niġu biex infaħru lill-Mulej. Biex flimkien intuħ it-tifħir minn qalbna, mhux minn ħalqna biss.
Fil-fatt xi ħaġa li dejjem nenfasizza fiha fil-komunità Malta Messjanika, meta inti qiegħed fil-komunità tfaħħar il-mulej, toqgħodx tedikax qed jagħmel ta' quddiemek, m'għandekx għalfejn toqgħod tħares warajk biex tara ta' warajk x'qed jagħmel jew ta' ma' ġembek, jekk ta' ma' ġembek qed ikanta ħafna aħjar minnek għax huwa forsi kantant professjonali tajjeb għalih. Jekk il-kantant ta' ma' ġembek in-naħa l-oħra jistgħu aktar minn trumbetta, mhijiex affarijiet tiegħek. Ħalli jfaħħar il-mulej bil-mod tiegħu. L-importanti li dak it-tifħid ħirex minn qalbu. Ħalli l-ħadd jisraqlek il-ferħ u l-għena tiegħek meta qed tfaħħar il-mulej. Jekk inti moħħok ta' ma' ġembek qed ifaħħru l-mulej u inti m'intix faħru għaliex għax int qed kanta. Ma m'intix timmedita x'qed tgħid. Moħħok ta' ma' ġembek f'ta' warajk u f'ta' quddiemek. Imma s-salmista jtidinna ejjew, imxu ħanfaħru l-mulej, ejja ħanannuru għanjiet ta' tifħid. U allura nerġa' ngħid il-punt hawnhekk joħroġ illi s-salmista jitkellem biex kollha flimkien kollettivament f'komunità niġu u nfaħru l-mulej. U hawnhekk toħroġ it-tielet mistoqsija. L-mistoqsija li toħroġ waħda li hija allura jiena għalfejn għandi nfaħħar il-mulej. U għalfejn għandi nfaħħar il-mulej, ir-risposta toħroġ fit-tielet vers ta' dan is-salm. Ara x'jedinna s-salmista, ejja ħanannulu mxu mej qed jedinna, imxu mej ħanfaħru l-mulej, ejja ħanannulu kanta tifħir. Għaliex? Għax Alla kbiru l-mulej, sultan fuq l-allat kollha. U qed naraw hekk mis-salmista jiddikjara li Alla huwa l-uniku Alla, huwa Alla fuq l-allat kollha u m'hemm ħadd aktar fuq. U għalhekk it-tifħir tagħna għandu jkun lejh u lejh ħadd aktar. Ara din hija xi ħaġa li anke Pawlu jagħmel referenza għaliha fl-ewwel ittra li kien kiteb lill-Korintin u fl-ewwel ittra lill-Korintin kapitlu 8 versi 5 u 6 l-Apostlu Pawlu qed jgħidilnek ara. Imqar jekk hemm lek imsejħa allat sew fis-sema sew fl-ard u tassew hemm ħafna allat u ħafna sidien, għalina Alla wieħed hemm. Il-missier li minnu ġej kollox u aħna bih neżistu. U wieħed mulej Jaxua il-Messija li permezz tiegħu sar kollox u aħna għalih neżistu. Mela, Pawlu għak qed jagħmilha ċara, iva isma' għodu attenti, hemm ħafna allat, hemm ħafna siddiera x'inti il-dak li qed taqdi huwa Alla tiegħek. U jekk m'intix qed taqdi l-Alla qed taqdi xi ħadd ieħor, u dak ix-xi ħadd ieħor huwa Alla fals. Dak li qed jgħidilna Pawlu, u qed jagħmilha ċara u tassew hemm ħafna allat u ħafna sidien. Imma għalina li verament aħna kredenti Alla wieħed biss hemm. U li minnu ġej kollox u li permezz tiegħu aħna neżistu u li permezz tiegħu sar kollox u aħna għalih neżistu. Ekku. Ġifieri aħna għalih neżistu, ġifieri ngħixu għal Alla l-missier. Noqogħdu attenti x'ngħidu, noqogħdu attenti x'naħsbu, noqogħdu attenti x'nagħmlu. Dak li ngħidu, dak li nagħmlu, dak li naħsbu nagħmluh għal Alla l-missier. Bħal mettilkom fl-programm. Nafu li qed hemm qudiemna, warajna u mal-ġenb tagħna. Dan ifisser li dawk li huma vera disċipli ta' Alla l-missier allura jgħixu din it-tip ta' ħajja, jgħixu għall-mulej. U importanti li narfu li l-Alla li qed nitkellmu fuq u ħbib tiegħi huwa Alla ta' Abraham, ta' Iżak u ta' Ġakob. Dak huwa Alla li hu fuq kulħadd. Il-dak irridu nfaħru, il-dak irridu nindirizzaw fit-tifħir tagħna u fil-kant tagħna. Ma jistax ikun inti temmen falla tal-Bibja u Vishnu, jew inkella falla tal-Bibja u Buddha, jew inkella falla tal-Bibja u Confucius, jew inkella falla tal-Bibja u l-kimsejħa Mother Earth. Inti ma tistax tfaħħalla lek inti temmen falla u fil-jien. Il-jien li titbaxxa biex Alla jkun jista' jikber. U din hija verità li qatt ma tinbidel. Din hija xi ħaġa li nsibuha issa mhux biss fit-Testament l-Antik imma anke fil-Bibja kollha Alla huwa sovran. Alla huwa fuq kollox u fuq kulħadd.
Fil-fatt, il-qawwa ta' Alla tagħna narawha deskritta fiż-żewġ tifrus li jmiss. U ħan nitkellmu issa fuq versi 4 u 5. U versi 4 u 5 ta' Salm 5 li se jaqraw hekk. Fidejh huma l-qiegħan l-art, tiegħu huma l-ċaċet l-oljiet, tiegħu il-baħar għax hu għamlu, tiegħu l-art għax bidejh saret, innotaw. Innotaw li s-sal nistgħu qed jgħid isma' Alla huwa l-kreatur. Mhux biss, ma huwa wkoll is-sid. Għaliex hemm bżonn l-salmista jagħmel din l-enfasi. Dina studjajnija wkoll meta konna qed nistudjaw bħala komunità Malta Missjanika l-ewwel paraxa tas-sena Ġenesi kapitlu 1 fejn kien Mosè. Fir-rakkont tal-kreazzjoni Mosè jagħmel enfasi li kien Alla li ħalaq is-sema u ħalaq l-art u ħalaq il-baħar u ħalaq l-istiler u x-xemx u l-qamar u l-kwieker u l-annimali u l-ħut. Għaliex? Għaliex ħassar tiġa li jagħmel di anke Mosè? Il-għaliex f'dawk iż-żminijiet fin-naħa tal-Lvant imbijat it-twemmin il-kultura kienu jemmnu li kien hemm Alla li ħalaq is-sema, kien hemm Alla li ħalaq l-art, kien hemm l-Alla li ħalaq is-siġar, kien hemm Alla jew ħalaq l-annimali, kull Alla ħalaq xi ħaġa minn tiegħu. Mosè u anke hawn f'dan is-salm f'dawn iż-żewġ tifrus. Is-salmista David qed jgħid nisma' Alla ħalaq kollox, Alla huwa l-kreatur, u għax huwa l-kreatur huwa s-sid. U d-dinja mita ħadd ħlief tiegħu. Sa mill-qiegħ il-baħar sal-għoli tas-sema. Kollox qiegħed taħt il-kontroll tal-mistier. Anke, nerġa' ngħidilkom illum qegħdin f'Novembru tas-sena 2020 għaddejjin minn din il-pandemija, l-pandemija wkoll qiegħda taħt il-kontroll tal-Alla. Għaliex, għax kollox qiegħed taħtu, Alla għandu l-kontroll ta' kollox, jaf x'qed jiġri. Għalhekk aħna nemmnu li aħna Alla qed jipproteġina, għaliex għax Alla għandu l-kontroll tagħna, għandu l-kontroll tal-pandemija. U Alla jikkontrolla u jħossib il-poplu tiegħu bħalma ħassib il-poplu tiegħu ġewwa Goshen. Goshen li kienet biċ-ċard ġewwa l-Eġittu, meta ġew il-kastigi fuq l-Eġittu, il-poplu tal-Alla li kien jammar f'Goshen għax kienu jżommuhom hemmhekk ma ġewx mit-tifsa. Għaliex għax Alla jipproteġi il-poplu tiegħu. Naraw ukoll anke l-liġi tal-univers. Huwa Alla li ħoloq il-liġi x'kien titla x-xemx, x'kien tinżel, x'kien jitla l-qamar, x'kien jinżel il-qamar, x'kien joħorġu l-kwieker, x'kien ir-rieħ, x'kien tinżel ix-xita. Alla ħoloq daw il-liġijiet kollha. U bħalma diġà għadna, Alla ma jinbidilx u jibqa' l-istess. Il-puntu li tħares fejn tħares din id-dinja ma tistax ma tarax id-disinn intelligenti ta' Alla il-Missier. U jekk aħna verament nemmnu li Alla ħalaq dan kollu, allura bir-raġun issa għandna għalfejn niġu nfaħru l-Alla. Bir-raġun għandna għalfejn napprezzaw is-sabiħ ta' madwarna. Ħafna drabi aħna peress li ħafna nies ikunu dejjem xogħol ma insejna kif nifqu napprezzaw il-ġmiel tan-natura madwarna, kif napprezzaw dak li Alla ħalaq. U għalhekk Alla fir-raba' kmandament għalli naftakru biex iżommu l-jum tas-sibt qaddis. Għall-inqas għandek ġurnata darba f'ġimgħa li tista' tħares madwarek u ma tarax il-ħitan tal-uffiċċju, ma tarax il-ħitan tal-fabrika, ma tarax l-iskrin u l-monitor tal-kompjuter quddiemek, imma l-darba f'ġimgħa iddur u tara il-natura li inti mdawwar biha u tapprezza u tfaħħar il-mulej ta' dak li hu, ta' dak li jagħmel. Ngħaddu issa għal versi 6 u 7. U versi 6 u 7 ta' Salm 95 jaqraw hekk ara. Ejjew inqimuh u nixteħtu qudiemu, arkubtejna quddiem il-mulej li ħalaqna. Għaliex hu Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mela tiegħu. U l-naċ tiegħu mhux li kontu tisimgħu llum li aħna qed jgħidilna s-salmista kemm huma sbieħ żewġ tifrus. Hawnhekk qed naraw issa s-salm jieħu forma oħra ta' qima. Issa mhux qed jgħidilna biex inkantaw u ngħidu bil-ferħ, issa qed jgħidilna ejja ħanniżlu arkubtejna, ejja ħanqimu
Il-Alla li qed f'nofsna għaliex il-kelma tajt li Alla jabita fit-tifħir tal-poplu tiegħu. Aħna nemnu li meta verament qed nfaħru il-mulej minn qalbna il-preżenza tal-Alla tkun fostna. U jekk hemm il-preżenza tal-Alla fostna, iva rridu ninżlu nqimu quddiem, rridu ninżlu għal kubtejna għaliex. Għaliex dan huwa rispett lejn Alla, qed nirrispettaw il-Alla illi qiegħed fostna. L-istess din hija mentalità min-naħa tal-Lvant. Għal min jistudja l-kultura tal-Lvant u bħalissa qed nagħmel xi studju fuq il-kultura tal-Lvant fi żminijiet l-antiki għaliex għax biex tifhem il-kelma Alla ma tistax tifhemha b'mod moħħ Greko-Roman. Il-kelma Alla ma tistax tifhemha b'moħħ Ewropew, il-kelma Alla ma tistax tifhimha b'moħħ Amerikan. Biex tifhem il-kelma Alla tittaqra b'moħħ Ebrajku, b'moħħ illi tkun taf fil-kultura tan-naħa tal-Lvant. Hemm ħafna affarijiet issa wasalna biex naqraw anke vers importanti mit-Testament il-Ġdid illi sempliċement naqrawh u daqshekk u nipritkaw fuq dak li qrajna. Imma meta nkunu nafu il-kultura tal-Lvant ta' żmien meta nkitbu daw is-salmi u meta nkitbet il-kelma Alla, allura issa dak il-vers li dalwaqt se naqralkom jieħu xejra differenti, jieħu mod differenti. Ejja ħalli nkomplu naraw. Qed naraw li is-salmista qed jgħidilna isma' ejja ħalli nixteħtu quddiem Alla biex nuru ir-rispett tagħna. U minnu ta' Alla verament jażel din it-triq, verament jażel li jinżel l-kubteħ u jqimu. Araw x'jedilna Ġwanni l-Apostlu fir-rakkont tiegħu qed jikkwota lil Jaxua x'qal Jaxua f'kapitlu 10 vers 27-28. In-naġġ tiegħi jisimgħu leħni u jien narafhom u huma jimxu warajja u jien nagħtihom il-ħajja ħadejjem u huma ma jintilfu qatt. U minn idejja ma jaħtofhom li ħadd. Mhux ta' bxejn is-salmista għalilna mhux li kontu llum tisimgħu leħnu. Hawnhekk Jaxua kellu f'moħħu dan il-vers meta qal in-naġġ tiegħi jisimgħu leħni. Jekk inti verament naġa tar-raj li huwa Jaxua il-Messija inti tisma' leħnu u timxu warajh. Hekk qed jgħidilni Jaxua. Huma jisimgħu leħni jien narafhom u huma jimxu warajja. U ma jintilfu qatt. Għalkemm it-triq iddejqa fiha ħafna ostakoli, għalkemm it-triq iddejqa fiha ħafna nases u nies li jipprovaw waqgħu, imma inti ma tintilefx. Inti teqpa' mixi wara Jaxua, inti ħateqpa' mixi wara il-kelma ta' Alla kemm magħmul bniedem kif ukoll dik miktuba. Għax il-kelma miktuba u l-kelma Alla magħmul bniedem mhumiex differenti, huma l-istess. Is-sabiħ għalhekk nidilkom il-kelma Alla titu taqrawha b'mentalità ludija. Meta Jaxua qed jgħidilna in-naġġ tiegħi jisimgħu leħni hija pjuttost dik nsejħula aħna idjoma Ebrajka. Mhux se nqogħdu nidħlu fiha llum, forsi nagħmlu programm u fih dan il-programm intellaw frażijiet differenti mill-Bibja li huma idjomi Ebrajki u allura naraw issa Alla x'qiegħed jgħid Jaxua x'qiegħed jgħid biha din il-frażi. Hemm ħafna frażijiet li naqrawhom imma ma nistgħux nifhmuhom għax ma nafux il-kultura li fiha kien qed jitkellem Kristu. Meta narfu dik il-kultura mbagħad inkunu nistgħu nifhmu il-Kristu aħjar. Imma hawnhekk qed jgħidilna Jaxua bħalma qed jgħidilna is-salmista. Mhux li kontu llum tisimgħu leħni. Jaxua qed jgħidilna n-naġġ tiegħi jisimgħu leħni. In-naġġ tiegħi kif jisimgħu leħni jiġu quddiem, jinżlu għall-kub tiegħhom iqimu Alla l-Messier. Għaliex jafu li sofren, u dak li ħalaq kollox, u dak li qed jitina il-ferħ, u dak li qed jitina it-tranquillità f'ħajjitna. U għalhekk din hija raġuni biżżejjed biex nfaħru l-mulej. Jaxua, ir-raj tagħna, x'jiġifieri Jaxua r-raj tagħna? Ara għandikom eżempju ieħor. Dejjem fl-istess punt naqgħu bil-fors. Ma tistax tgħidha differenti li
tajda differenti biss jekk toħroġ b'xi ereżija bħalma joħorġu ħafna nies li studjaw il-Bibja l fil-Knies moderni, kulħadd joħroġ bit-teoloġija tiegħu biex waslek għal punt li jridu. Imma il-kelma tal-Alla qegħdem biex inti tasal għal punt ta' Alla u mhux għal punt tal-bniedem. Jaxxuha ir-rajtana. Mela, il-kelma tal-Alla magħmul bniedem huwa r-rajtana. Allora għaliex m'għandix tkun il-kelma tal-Alla miktuba wkoll ir-rajtana, jekk huma l-istess ħaġa. Il-kelma tal-Alla miktuba saret bniedem, Jaxxuha. U mhumiex differenti. Għalhekk qed ngħidilkom jekk Jaxxuha hu r-rajtana, il-kelma tal-Alla hija r-rajtana. U l-kelma tal-Alla kollha. Mhux fejn jogħġbok jew ma jogħġbokx, mhux għax ma jogħġbokx ir-rabat mandament tneħħih. Ħalli tkun tista' taħdem l-overtime u flok lira taqra tnejn. Il-kelma tmexxina fit-triq li ma nindelfux bit-tiegħi. U għalhekk Jaxxuha qalli nisma' ftit jgħaddu minna din it-triq. Illa nix il-moment li inti tajt li inti Kristjan, billi tajt li inti Kristjan, diġà minn enfasi waċċennajna li jieħdan il-punt, il-fatt li inti tajt li inti Kristjan ma jfisser xejn jekk inti ma ntix timxi mal-kelma tal-Alla sħiħa. Anke l-Apostlu waħda mill-litri miktub insibu li miktub li jekk inti ksirt mandament wieħed ksirthom kollha. Mela l-moment li inti teqpa' tgħid li s-sitt m'għadux qaddis, inhu iżżomm id-disa l-oħra. Ma dawn huma studji oħra li nagħmluhom il-qudiem m'għandniex problema niddiskutuhom, imma ejja ħankomplu ħalli nikkonkludu sanke dana it-tieni programm tinsewx mixjin bħalissa fit-triq li twassal għall-ħajja ta' dejjem. It-triq id-dejqa u x'għandna nagħmlu. Ejja ħanfaħru l-mulej u ejja ħalli nimxu skont il-kelma tiegħu biex inkunu nistgħu ngħaddu minn din it-triq. Jekk verament nisimgħu neħnu meta noħorġu minn din it-triq għax ma jfissirx li mhux se tiżbalja, ħadd mu bradnub kollha quddiem Alla aħna kollha għamilna id-dnub tagħna, kollha għandna l-iżbalji tagħna. Imma Jaxxuha qed jgħidilna jekk intom tisimgħu leħni, terġgħu tiġu warajja. Mela jekk inti għal xi raġuni ħriġt mit-triq id-dejqa u mor fi triq il-wiesa, Alla qed iċ-ċans li xorta tisma' leħnu. Huwa importanti li meta tisma' leħnu terġa' lura għal dik it-triq li kont qiegħed fiha. Għaliex? Għaliex Jaxxuha huwa r-rajt tajjeb u r-rajt tajjeb jieħu ħsieb in-naċ tiegħu. U dak li jagħmel Jaxxuha. Biex timxi wara Jaxxuha qed ngħidu trid timxi wara il-kelma tal-Alla. Punt interessanti li joħroġ minn din it-triq hija li din it-triq hija kollha ostakoli. Imma Jaxxuha wedna li jimxi it-triq kollha magħna u jgħinna biex nimxu f'din it-triq. U għaldaqstant meta Jaxxuha qiegħed magħna aħna kapaċi issa nesperjenzaw dak il-ferħ li aħna ser inħossu meta ngħaddu għal ħajja ta' dejjem. Illa għaliex għax aħna ħankunu ferħanin li ħankunu qed ngħixu ma' Jaxxuha. Għalkemm ħankunu ferħanin fuq livell ħafna iktar milli qegħdin illum. Imma llum nistgħu nesperjenzaw anke dak il-ferħ illa għaliex qed ngħixu ma' Jaxxuha. Dejjem jekk inti qed timxi wara Jaxxuha, dejjem jekk qed timxi mal-kelma tal-Alla. U dana qed ngħidu fi kliem Jaxxuha stess meta fil-kitba ta' Mattew, fil-kitba ta' Mattew, kapitlu 11, vers 28 sa 30 jgħidilna hekk Jaxxuha ejjew għandi, intom il-koll li tinstabu imħabtin u mtaqlin. U jiena nserraħkom. Ħudu fuqkom il-madma tiegħi u talmu minni għaliex jiena ta' qalb ħelwa u umli u intom issibu l-mistrieħ għal ruħkom. Għax il-madma tiegħi ħelu u t-toqol tiegħi ħafif. Mela Jaxxuha qed jgħidilna ejjew warajja, imxu miegħi u jien nieħu it-toqol li għandkom inkom nieħdu fuq jien. Ma l-issinti m'għandekx toqol, is-sinti m'għandekx aktar skjaf tal-għadu, is-sinti m'għandekx aktar taħt l-akkuża li inti midneb. Illa għaliex Jaxxuha ħaffillek dak id-dnub ħadu fuqu u allura inti issa ħieles. U din hija raġuni għalfejn għandna niġu nfaħħru l-mulej u nuru l-apprezzament tagħna. Imma l-kwistjoni qedaw, issa ħanaraw it-triq l-oħra. X'jiġri minn dawk li ma jobdux il-Alla? U din il-mistoqsija ħan nirrisponduha fil-programm li jmiss. Fil-programm li jmiss, fit-tielet wieħed ħan niddiskutu issa
xem ħażin fi triq il-wiesa. It-triq li twassal għal tieni nold, għal erda tagħna, għal distruzzjoni tagħna. Sakemm nerġgħu nintaqgħu fi programm ieħor ħbibtiegħi bħal dejjem ngħidilkom qatt toqgħodu fuq lejt il-bniedem, oqgħodu biss fuq dak li hemm miktub. Fisem sħabi ta' Malta Messjanika insellmilkom.